Sptar ġenerali ġdid għal Għawdex, ir-raba vapur il-Mużew ta' Għawdex. Dawn huma biss ftit mill-proġetti li Roberta Bella ħalla fuq l-ixkaffa u li l-mexxej Laborista nesa milli jsemmi meta f'Tasannat kien qed jiftaħar kif kien propju Gvern Laborista illi kattar il-Gżira Awċija. U dik hija r-realtà tal-bidla kbira li għamilna f'Għawdex f'dawn l-aħħar ftit snin. Dikjarazzjoni li skont l-Awċin hija kompletament realtà falsa, hekk kif għadhom mingħajr sptar ġdid u bis-servizz second hand tal-Vapur Nikolaus. Qabela saħansitra ftaħar bis-settur tas-saħħa f'Għawdex mingħajr ma semma kif Għawdex għadu mingħajr sptar ġenerali ġdid meta l-Gvern tajjar mal-400 miljun euro lil Vital Su Stewart. L-infrastruttura ta' din l-Gżira kif għamilna wkoll fl-infrastruttura medika taħt it-tmexxija tal-Ministru Joe Etienne Bella. F'intervista li kellu fil-Gżira Awċija Bella wassal numru ta' proposti riċiklati fosthom ix-xiri ta' żewġ vapuri oħra mingħajr ma semma diffikultajiet kbar illi qed jaffaċċjaw l-Awċin biex jaqsmu bejn Malta u Għawdex ta' kuljum. Tant illi kien hemm drabi fl-aħħar xhur li persuni stqarrew illi kienu jaslu sa Ruma fil-ħin li jagħmlu sejrin lejn il-Gżira Awċija. Intant fost numru ta' diskorsi li saru kien hemm dak tal-Kummissarju tal-Annimali u l-kandidat Laborista Flera Bela fejn fost diversi attakki partiġani ma l-isnet lebda kelma dwar is-settur tagħha. L-annimali. Fl-istess attività spikkat ukoll it-tannieqa tal-Ministru Anton Refalo lill-istess Bela illi poġġewh fuq quddiem l-istess Ministru li qed jokkupa villa fil-Qala bla ma jħallas ebda kera.